4 festivals għas-sajf li ġej, kollha organizzati mill-Kunsill Malti għall-Arti. Id-direttur tal-festivals Annabel Stivala Tard qalet li l-4 festivals ser jgħinu biex iqarbu l-kultura lejn il-poplu. L-ewwel appuntament f'nofs Mejju huwa mal-Malta World Music Festival, segwit fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Mejju mill-Lana Fest. Hija qalet li dawn il-festivals huma pjattaforma għal mużiċisti u kantanti ta' mużika folkloristika. Semmet li din is-sena l-festival ser jinkludu wkoll bands minn diversi pajjiżi Mediterrani u esperjenza unika ta' ikel Malti. Annabel Stivala Tard qalet li l-Malta International Arts Festival ser jibda fl-Imnarja u jiqbad dejsa nofs Lulju bi programm varjat fosthom teatru, sfin, opera, mużika, arti viżiva, films u avvenimenti interattivi u ċelebrazzjonijiet tal-imoddu kontemporani. Isegwi minnu fih wara ġimgħa ta' mużika jazz permezz tal-Malta Jazz Festival b'diversi stili ta' mużika bands rinomati internazzjonalment bħal Chick Corea, Christian McBride u il-Michael League Music Ensemble, il-Bocante. Il-Ministru tal-Kultura u Mboniċa qal li festivals saru parti integrali mill-kultura Maltija u jipprovdu opportunità unika biex il-Maltin ikunu jistgħu jaqsmu tradizzjonijiet, l-awtentiċità u t-tessut kulturali awtentiku tagħhom mal-eluf ta' turisti li jżuru Malta fis-sajf. Wara l-fema wkoll li dawn il-festivals huma pjattaforma eċċellenti biex tiżdied il-parteċipazzjoni tal-pubbliku, b'mod speċjali ż-żgħażagħ.